il mulei macon. Biduta l'Evangelio scont San Matteo. Tipin nisel ta' Ġesu Kristu bin David bin Abram. Abram nissel lil-Iżak, Iżak nissel lil-Ġakob, Ġakob nissel lil-Ġuda u lil-Ħutu, Ġuda nissel lil-Fares u lil-Żaraħ min Tamar, Fares nissel lil-Ħeżron, Ħeżron nissel lil-Aram, Aram nissel l-Aminadab, Aminadab nissel l-Nahson, Nahson nissel l-Salmon, Salmon nissel l-Boz min Rab, Boz nissel l-Obet min Rut, Obet nissel l-Jesse, Jesse nissel l-Sultan David, David nissell il-Salamun mil-mara ta' Urija. Salamun nissell il-Roboam. Roboam nissell il-Abija. Abija nissell il-Laza. Aza nissell il-Josafat. Josafat nissell il-Joram. Joram nissell il-Uzija. Uzija nissell il-Joatam. Joatam nissell il-Ahas. Ahas nissell l-Ezekija, Ezekija nissell l-Manasse, Manasse nissell l-Amon, Amon nissell l-Ġosija, Ġosija nissell l-Ġekonija u l-Ħutu, kien żmien l-eżilju f'Babel. Wara l-eżilju f'Babel, Ġekonija nissell l-Salatjel, Salatjel nissell l-Zorobabel, Zorobabel nissell l-Abijuħud, Abijuħud nissell l-Eliakim, Eliakim nissell l-Azor, Azor nissell l-Sadok, Sadok nissell l-Akim, Akim nissell l-Eliuhud, Eliuhud nissell l-Elazar, Elazar nissell l-Mattan, Mattan nissell il-Ġakob, Ġakob nissell il-Ġuseppi, il-raġel ta' Marija li minna twilet Ġesu li sejħulu Kristu. It-nissil ta' Ġesu Kristu sar hekk. Ommu Marija wara li tarset ma' Ġuseppi, qabel ma marru joqogħdu flimkien, ħarġet ilha bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Żewġa Ġuseppi li kien raġel ġust u li ma riċi xandara quddim kulħadd, għamel frasu li jibata bil-moħbi tan-nies. Wara li qatagħha li għamel hekk, derlu anġlu tal-mulej fil-ħolm u qallu Ġuseppi bin David, la tibżax tilqa' għandek lil Marija b'martek, għax dak li tnissel fiha ġi bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Hija jkollha iben u inti issemmih Ġesu għax hu jsalva il-poplu tiegħu minn dnubiethom. Dan kollu ġara biex iseħħ dak li qal il-mulej permezz tal-profeta meta qal ara ix-xebba tnissel u jkollha iben u jsemmuh Immanuel li bil-sinna jfisser Alla magħna. Il-kelma tal-mulej.
احنا نعفو ليالا ما داوك لي هبوح يهدم كلش ايد فيت مخهم الجيت في 8 سبتمبر احنا المالتين ولاوتين ان هوسو كمو توايب عارف وفيرو دان الكليم تال ابوستو مسيرنا سان باول فلترا تيو للروماني كاب 8 احنا نعفو من الاسبرينزا li alla ma dawk li hobbuħ f'kollox jaħdem id fit magħhom għall-ġid. It-8 Settembru għalina l-Maltin u l-Awċin huwa jiem ta' vittorja bir-raġuni nsejħula il-vittorja. Għal iżjed minn darba mumenti ta' għawċ il-poplu għażistana dar lejn l-interċessjoni ta' Om Ġesù ta' Sittna Marija u talab il-ħelsien mill-ladu mit-turufnament. U fit-8 ta' Settembru tal-1565 u fit-8 ta' Settembru 1943 il-poplu tagħna inħeles għal darba dartejn minn konflitti kbar li kienu jgħeddu il-libertà, il-kultura, il-patrimonju tiegħu. U l-mulej li wera l-qawwa tal-id tiegħu bl-interċessjoni ta' Sittna Marija ta' għal darba dartejn sinjal ċar lill-poplu Malti l-sejħa li għamillu permezz tal-Apostlu missierna San Paolo madwar is-sena 58-60 wara Kristu kella tkun sejħa li tibqa timmarkana. Aħna inselmu lill-Madonna lill-Marija Bambina kif nafuha b'sens ta' devozzjoni mħabba llum fjum it-twelid tagħha minn din il-Bażilika Minuri tal-Isla imwaqfa Bażilika Minuri mit-sena ilu li iġbija grazzjuża li tqim fi ħdana ġiet inkoll inkoronata mit-sena ilu. Jiena kelli xorti infakkar bħall-Arċisqof ta' Malta f'Settembru tal-2018 l-400 sena mill-wasla ta' din l-istatwa ħelwa f'din il-parroċċa f'din il-Velt invikta. U dakinhar permezz ta' sunett Shakespearean ta' 14 il-vers li konkludi versi doppji, jiena fakkart il-miġja ta' din l-istatwa li kienet fuq poppa ta' Galjun li daret il-Mediterran u l-Providenza ġabita fuq ix-xtut tal-Isla. Immaġinajta din l-istatwa grazzjuża it-terra fuq l-ibħra titqalleb mal-mewġ glorjuża fil-poppa tal-isbaħ Galjun tittawwal fuq l-ilma li qisu kristall jew dbirek li msejkna li jomu fl-imrar issellem kull gżira kull port tas-serħan kull poplu li jixref biex jilqa ferħan lil-ġgajta baħħara li fik it-tamat li talbet il-barka ta' drijek setan. Narak statwa ħelwa ta' tfajla bambina
בלהר סטלנג'לי, בידי כמה עודין, נרק, אל פוטולה, פוליפ רקחלנה, נרק, פשט תלברקה, מלאלוב, פרחנין. נרק, או במבינה, תתווסל פדלבלט, וליסלה תתולבוק, תהריסה מללט. אמא, אל מדונה, מריה במבינה, מהרסיג' ביס לילדין אלבלט, אינביקטה. אמא ללמלטה תענה, מנטנט אלט, ולום נתולבוה ללמדונה. לפיל אלב תקולוויהת וחדה מנה, אישרת אלבלצמו תלעדה, תל מחפרה, תל ג'וסטיציה, תלעצ' אסווה, השיקון יסווה, ליהנה במוציוני, בטבוח פיינינה, אינסלמו ללבמבינה, יקומבט אלקלים תבינה, נבג'וח, נקלפסטאוח, תחצה עינה. לפלטיי ותלבטיי בלינטרצ'סיוני תמריה במבינה, ליהנה אינהרסו לין שורשין, ונראו שורשין, אשביע תעלה, אשק חלענה אל מולי, שביע תיו, בדן, ברידה, בלאץ' אלמחבה ולפאצ'י. שיסווה, ונאמלו סאו, ליהנה אינפקרו, דק ליאמלו מסירייתנה, למחבה תחום, את דבוציוני תחום, יקחנה מהניש כפאצ'י לום, נסתעסו לנפוסנה. אם מהנה פיין עדין? אל-אלב תענה, תמיני, אלמין תחבת, אל-אלב תענה. סונט תיהור לדמית ל-2018, פקר דק לי את צ'לבריינה דינסנה, פלרבת הסטמברו, מתה ברידת אל-פאפה, ומנידיין אל-פרדצ'סור תיהי, ליס-אוף ארצ'יס-אוף דום מאורו קרואנה, תעדת קורונה, עזיזה פרציוזה, פורס אשביה תלמדונה במבינה, תמריה במבינה. אם מה שתפסר, דין אל-הג'ה לעדין מפקרו לום, יקפיל אל-פטנה מם שוויסה, אל-לום ולבן תחה. פלמה ינסיסט אל-פאפה פרנג'יסקו, יקינתי תריתקון תבות תג'סו, סטיידן ללומו, אשלום דיים תווסלק אנדבינה. איזיפת אל-הלווה לתפרח אל-אלב, תתליאפ פוללמה מלהן תטלב, ולהנה תלג'מה תתחדן מסוואר, וגירלנדה תמחבה לתחג'ג' בהנאר. וליס לפרחנה תסיהב מלכנת, תלעווה ללקוגבה לתמשי כל כמנת, כל הרסה, כל שופה, ירטרודו מסמיח, תלקלמה תלפאפה ליחבה רסלין, תלקלמה לתורדנה, לרס תלבמבינה, תזיים בקורונה, תג'יח ותג'מיל, וליסאוף דום מאורו, אסלם ברג'ינה, ללום תקולעשעה, לטימלה כל זמין. אקין סטמת, אילן יתת אלבנה, אקין תמת, אישהו את אלבנה. אם אני שתיה, אין תם פחג'ה, אם מבסנס תתלב, את תסלימה תהיה תלום, ללסיטנה מריה במבינה, בלניטלו פלברקה תלום מוטבינה,
fuq kull wieħed u waħda minna. Mod speċjali li dawk li għaddejjin minn mard, mitbatija fiżika, mill-qtieħ ta' qalb. Dawk li għandhom bżonn it-talb tagħna, dawk mill-quta mill-pandemija li għadha magħna. Mhux biss fil-gżejjer tagħna, mhux biss fl-Ewropa, imma fid-dinja kollha. U nitolbu biex il-Madonna tagħtina s-sens li kellha hi, li meta l-Anġlu qalilha li qaribta kien se jkollha tifel u kienet imdaħla fi żmien, insit kollox ijhom malla u marrettejna. Kemm hi ħaġa sabiħa li anke aħna fiċ-ċokon tagħna qegħdin naqsmu l-injezzjonijiet li għandna ma' ħadd ieħor. U b'hekk nagħtu eżempju għaliex kull qatra tgħod li hemm bżonn infiqu fl-imkien, hemm bżonn nikbru fl-imkien, għax is-saħħa u l-paċi ta' bejnietna mhuwiex tiegħi biss jew tiegħek biss, imma ta' kull wieħed u waħda minna. Kewkba li tiddi f'sema tal-ludija. Warda li tfewwaħ balzmu tal-qdusija. Frotta ta' Anna ma' ġwakkin imxirka. Ferħa li temmet il-wedijiet imbirka. Nisel ta' safa minn kull teba mħares. Tfajla irżina torrisort u masses. Ġwejda fi klimek. Kolla ħlewwe f'ommok, gloria ta' ġensek, ta' missirek, tommok. Mira ta' aqal, raġġ ta' dawl fejjiedi, ġnien magħluq sewwa minn kull elt sewdieni. Xempju ta' sabar, kien fil-mart u d-newwa, gwida li tressa lilna lejn is-sewwa. Bambina ħelwa, tama u foħrija, omm il-Vittorja int, Verġni Marija, viva Marija bambina.